Il-prodotti li ġew konfiskati fid-dwana fil-jiem li għaddew se jkunu qed jingħataw lill-karità kif ukoll iċ-ċentri tad-detenzjonijiet. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Edward Cicluna ppreżenta kampjuni ta' żraben li nqabdu fid-dwana fil-jiem li għaddew. B'kollox se jkunu qed jingħataw mal-1000 par żarbun ġenwini li iżda kienu pakkjati f'container li fih kien hemm oġġetti li ppruvaw jiddaħħlu legalment. Il-Ministru fisser l-iskop ta' din l-inizjattiva bħala mezz ta' għajnuna lil nies fil-bżonn. L-iskop primarju kien li biex nuru li dawn l-oġġetti sa jingħataw f'xi istituzzjonijiet ta' karità, ma kienx l-iskop li nqogħdu nġibuhom hawnhekk biex ngħadduhom f'xi ċerimonja, imma biex nuru li dawn l-oġġetti sa jingħataw lilhom. Però wkoll biex nuru li x-xogħol ta' dwana għaddej u anke nagħtu ftit dettalji dwar il-mod li jiġri matul is-sena ikun hemm ħafna każijiet jaqbdu kontrabandu. Il-Ministru spjega li mhux kull prodott maqbud fid-dwana jista' jingħata lill-karità minħabba li ċertu prodotti jistgħu jkunu folots. Fl-istess waqt faħħar il-ħidma li qed issir mid-dwana biex tassigura kontroll u ma tħallix prodotti jidħlu f'pajjiżna b'mod illeċitu. Intant il-Ministru Edward Cicluna qal li fil-jiem li ġejjin se joħroġ rapport tal-ħidma li wettqet id-dwana fis-sena 2013.